Il-UʿM Voice of the Workers ħabbret li se tissospendi t-teddid ta' direttivi li għamlet iżda se tkun qed issegwi mill-qrib li kollox jimxi skont dak li tħabbar mill-Gvern il-ġimgħa filgħodu. Dan tħabbar minn sqarrija tal-UʿM l-għada tal-laqgħa tal-imsieħba soċjali mal-Gvern bil-Union tinsisti li qed ipoġġu s-saħħa tal-pubbliku fuq quddiem net billi jkun żgurat li l-qagħda tal-COVID-19 tiġi taħt kontroll. Il-kap eżekuttiv tal-UʿM, Joseph Vella, qal li l-Union tkellmet dwar l-importanza li fi żmien ġimgħa jitlaqqa working group li jkun magħmul mill-Gvern, l-Awtorità tas-Saħħa u l-imsieħba soċjali. Dan sabiex ikun żgurat li dak li ġie deċiż b'rabta mal-pandemija f'pajjiżna isseħħ verament. Vella appella lil poplu Malti biex jobdi d-direttivi li obbligaw l-ilbies tal-maskra fil-ħwienet, abbord il-vapur tawdex u fuq tal-linja. Dan fil-waqt li jiġu rispettati r-restrizzjonijiet fuq l-attivitajiet tal-massa. Fl-aħħar ġranet, diversi għaqdiet fosthom l-MUMN u l-MAM talbu lill-Gvern għal azzjoni immedjata hekk kif il-każijiet tal-coronavirus sparaw il fuq f'perjodu qasir. L-MUMN baxxew rashom għal direttivi li propona l-Gvern. Madankollu, il-MAM baqgħet maċċettax dawn id-direttivi hekk kif qalu li dawn mhux biżżejjed għas-sikurtà ta' dawk li jaħdmu fis-saħħa u għall-pubbliku in ġenerali. Fil-fatt, bħalissa hemm numru kbir ta' professjonisti mediċi, inkluż tobba, infermiera u fiżjoterapisti li qegħdin fi kwarantina.